Jiena jisimni David, Polidano u naħdem bħala nurse ġewwa l-isptar Mater Dei. Il-ġurnata tipika bħala nurse tibda billi nieħdu over dwar il-pazjenti li jkun hemm fis-sala. Nkunu nafu ktar informazzjoni mill-kollegi li jkunu ħadmu mal-lejl u nindirizzaw il-bżonnijiet tagħhom kif ikun hemm bżonn. Bħala sfidi hemm bosta fix-xogħol ta' nurse ġo l-isptar, apparti li niltaqgħu ma' ħafna individwi differenti hemm ukoll il-problema ta' xi kultant resorsi li ma jlaħqux mad-domanda u wkoll hemm l-sfidi psikoloġiċi li x-xogħol ta' nurse ġib miegħu. Bħala soddisfazzjonijiet fix-xogħol ta' nurse hemm ħafna. Il-fatt li naraw pazjenti jirkupraw minn meta jkunu daħlu ġewwa l-isptar hija mezz ta' soddisfazzjon kbira. Ukoll il-sens ta' teamwork li jinħoloq bejn il-kollegi u l-team mediku wkoll hija ta' soddisfazzjon kbira. Bħala parir tiegħi min-naħa ta' nurse ninkoraġġixxi ħafna li l-istudenti jikkonsidraw il-kariga ta' nurse. Apparti li ġib magħha ħafna soddisfazzjon titgħallem ukoll ħafna lezzjonijiet tal-ħajja f'dan ix-xogħol. U fl-aħħar mill-aħħar nixtieq ninkoraġġixxi ħafna lill-istudenti li jixtiequ jaħdmu bħala nurse biex ma jqtawx qalbhom għax fl-aħħar mill-aħħar hemm soddisfazzjon kbira f'dan ix-xogħol.